Kemm il-darba Bernard Grech jagħmel bħal Lorenz Gonzi u jtellaq waħdu għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, it-tesserati mhux se jkollhom l-opportunità li jivvutaw. Innutat dan il-Gazzetta Malta Today kif l-istatut tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li wara telfa elettorali il-Partit Nazzjonalista jrid jagħmel elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, elezzjoni li Bernard Grech mal-ewwel ikkondizzjona. Dan hekk kif ftit tal-ħin wara li sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali, Bernard Grech għamel messaġġ fuq l-istazzjon tiegħu u qal li hu se jibqa' għaliex skontu saħħaħ il-partit. Bernard Grech irid ifittex il-konferma għal kap tal-Partit Nazzjonalista wara li ġarrab l-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Jekk ma joħroġ ħadd tan-nofs u Grech itellaq waħdu, ikun biss madwar 1600 membru tal-Kunsill Ġenerali li jivvutaw biex jagħtu l-konferma lil Bernard Grech biex jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan għal kontrarju taż-żewġ elezzjonijiet preċedenti ta' kap tal-Partit Nazzjonalista fejn it-tesserati kellhom l-opportunità jażlu u jivvutaw fl-elezzjoni. Sa issa l-aħħar kap ta' partit li kien tellaq waħdu f'elezzjoni kien Lorenz Gonzi fi żmien l-inkwiet ma' Franco De Bono fl-2012. Intant fil-jiem li għaddew, sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li d-deputati tal-Blue Heroes, eletti bħal Beppe Fenekadami u Chris Said, qed jaraw li l-ewwel jippruvaw jiġu eletti sħabhom oħra tal-Blue Heroes fl-elezzjonijiet każwali qabel ma jimmuntaw fit-triq fl-elezzjoni jew konferma ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Jason Azzopardi, il-perċimes tal-Blue Heroes, u Carol Aquilina, hu l-President tal-Aqda Repubblika, tefgħu isimhom għall-elezzjonijiet każwali bit-tama li wara nhar it-tlieta isibu ruħhom fil-Parlament. Il-Viċi Kap Robert Arrigo għadda botti lil Bernard Grech meta ħabbar li mhux se jikkontesta għall-ebda kariga oħra tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk mhux se jibqa' Viċi Kap. Arrigo li saħaq li ġabar il-flus għal kampanja elettorali iżda ma kien involut xejn fl-istess kampanja, saħaq li jrid iġorri r-responsabilità bħala Viċi Kap anke jekk il-kap innifsu li jrid jibqa' dejjem minkejja anke appelli minn osservaturi politiċi biex jerfa' ir-responsabilità tal-akbar telfa fl-istorja ta' Malta indipendenti.